kelli da santi qoddimi u ngħid ħanet Pater Noster il-Kristu. U naħseb vera darba ġi iva, darba ġi da, illi għan naqra ma waqgħa l-barriera. Issa l-kuxjenza tgħidli ejt xi ħaġa pereżempju, u dak il-ħin ikun qed jiġri xi ħaġa. Qed tifhimni? Għalhekk jiġu tajdu li naħsuhom mingħajrx min jiġi minn barra jarhom korru ħnejdilhom jiena nisranija. U jiena nemmem dawn l-affarijiet, tgħidli għandek ħafna santi. Ngħidli imma jien dik niggusta. U noqgħod inħares lejja, pereżempju l-Madonna, jew San Giuseppe, jew San File, jew issa jqum dar-rieħ minn ħin kollu nitolbu waqaf dar-rieħ għax it-tfal għandhom is-serer l-għalqa. U s-sena l-oħra tliet darbiet fi tliet ġimgħat qatt tagħhomlhom wara xulxin. Ha nibda ngħid San Giuseppe, San Paul Messina, deven di gżira tagħna. Fil-miliet nistieden it-tfal l-għena tiegħi jsajrulhom, indum se xi satej ta' filgħodu nsajjer għax trid tipprepara t-salza. Ma trid tipprepara ħafna affarijiet għax kollox waħdi jew. Qed tifhem jien kollox hawn nagħmel ngħaddi, nitwi, noħroġ il dika u noqgħod ngħaddija u nitwi, kollox hawn nagħmel. Anke nħejt għax inġib il-magna u noqgħod hawn niblak jemm u nħejt. U r-radio l-iktar favura għalija, favorit tiegħi. Dak jagħlaquli u jiena nirrid niftu, jien kif inqum niftaħ għajnejja, niftaħ imbexxaq ir-radio.